Stephen miegħu Stephen. Tajjeb, ejja. Ek, Mark, inti il-Carlos, Mark. Ala, Andrea, ala. Tajjeb, Andrea. Good. Tajjeb, Falson. Sibtilajt, laqda ġurnalisti sports ta' pajjiżna flimkien ma' diversi personalitajiet illum naqdu flimkien għal partita futbol Bris Puttinu Kers. Tajjeb, Steve, tajjeb. Good. Toħlobxis. Dawn huma xi kummenti li slitna minn fuq il-bankina waqt il-partita fejn ħadu sem diversi personalitajiet kontra l-ġurnalisti. Ħadna l-kumment tal-amministratur u teżorir fiħdan laqda ġurnalisti sports Stephen Azzopardi dwar lan ta' din il-logħba. Bħala laqda ġurnalisti sports norganizzaw ta' kull sena t-turnament ta' Boxing Day laqda tal-miliet nagħmlu hekk mill-1975. Però dal-aħħar sentej il-plejers tagħna xtaqu li ma tkunx biss it-turnament ta' Boxing Day, imma nagħmlu xi ħaġa oħra fejn niltaqgħu flimkien nilagħbu logħba tal-futbol u fuq kollox ngħinu l-minu fil-bżonn. L-attur komiku Matthew Sansultana saħaq fuq l-importanza ta' inizjattivi bħal din il-logħba. Kif qed tara qiegħed riserv waqt li qed jilagħbu l-oħrajn, imma li apparti ċej. Fl-aħħar mill-aħħar anke l-fatt Puttin u waqdiet oħra naħseb li xi sabiħa li nżaw l-isport biex ovvjament ikun nistgħu ngħinu l-ħadd ieħor. Ma setax jonqos is-sem ta' One News f'din il-logħba bil-kollega tagħna Francesco Borġ li ta' daqqa ta' ballun ukoll. Ħaresna Blues, ħaresna. Partita eċitanti li żgur ħalliet il-frott Bris il-Prox Mutana bl-iskor finali ġurnalisti disa personalitajiet erba'. Wara esperjenza ta' 3 xhur il-bot mill-ħajja ta' kuljum, Karl Bonnici tkellem magħna dwar il-ġid li għamel Puttinu Kers fis-soċjetà tagħna. Puttinu Kers għalija l-ħaġa għaddejna minn esperjenza taqsi 4 snin ilu. Fejda di tiegħek kellu bżonn imur l-Ingilterra biex jagħmel operazzjoni. Waqt li kont naqta t-tickets, mhux it-tickets, sorry, il-lodging għal-mami waddadi għal xi xahar, iċċempel il-mami u tgħid li jisma' Puttinu ħajjnuna u tawna l-lodging. U kienet naħseb waħda mill-aħjar aħbarijiet li kena dak iż-żmien, tengodenuna ħafna. Jiena hawnhekk jagħtaw illum biex ngħin għax hekk għandu jkun u nħeġġeġ il-kulħadd biex jgħin u jagħti l-Puttinu għax tant jagħmlu ġid lin-nies li meta tasal li jkollok bżonnhom tkun taf.